Il-ġimgħa ltaqa' l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD fl-aħħar laqgħa qabel il-budget, laqgħa li matula l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech ta' preżentazzjoni ta' dak li l-Gvern se jkun qed iħabbar fil-budget ta' nhar it-Tnejn. Inħalli n-nies jistennew il-budget nhar it-Tnejn u mbagħad jagħmlu l-ġudizzju tagħhom. Ir-reazzjonijiet tal-imsieħba soċjali kienu differenti. Il-Ministru ftit ta' każ il-proposti seri li għamiltu ġewwa Case Union. Jidher biċ-ċar li f'dan il-budget il-pisijiet li ntafaw fuq il-poplu fis-snin li għaddew ħajibqgħu il-poplu mobbi bihom. Lan li uħru wkoll li nibqgħu kompetittivi għal daqstant u fejn wieħed ma jistennix li l-industrija tagħna titabba pisijiet. If it is a budget of growth aħna ngħidulu proset, ma jkunx budget of growth ngħidulu ħlejt il-ħin tagħna u ta' ħadd ieħor. Issemmew xi miżuri li qed jingħad li se jitħabbru fil-budget nhar it-Tnejn. Għal-kumpaniji ġodda fejn għandhom x'jaqsmu venture capital, fejn għandhom x'jaqsmu SMEs, microinvest, fi daw kollha affarijiet li aħna proporejna u jidher li ħajkunu hemm. Hemm xi żewġ miżuri u ovvjament mhux ħajdilkom issa bħalissa li huma li aħna maħniex daqshekk kuntenti bihom. Miżuri li mhux qed taqblu magħhom Ministru. Sa issa milli ħareġ millum id-diskussjoni ma kien hemm xejn li bħala miżura ma konniex qed naqblu magħha jew kien hemm daqshekk konflitt fuqha.